L-ewwel dibattitu tal-awtorità tax-xandir kellu jkun editjat għaliex l-attitudni aggressiva ta' Marlene Farrugia fil-konfront tal-Ministru Elena Dalli ma kienitx tajba biex tix-xandar fuq it-televiżjoni. Naturalment dak li għamlet ma nistgħux nuruh għaliex ma x-xandarx. Id-dibattitu li x-xandar it-tnejn fil-għaxija kellu mistiedna lil Marlene Farrugia u Clyde Puli f'isem il-Partit Nazzjonalista u lil Elena Dalli u Silvio Schembri f'isem il-Partit Laburista. F'moment minnhom Dalli referit għar-rekord ta' Farrugia. Bdin tal-aħħar taqbes fuq għat-tajjat tant li anke l-persuna tal-lingwa tas-sinjali tfixklet x'kellha tagħmel u waqfet. Kien hawn li ttieħdet id-deċiżjoni li dik il-biċċa tinqata u terġa' tibda mill-ġdid bi preżentaturi ta' esperjenza f'dawn id-dibattiti jgħidu li din hija xi ħaġa li qatt ma ġrat. Biex wara li kompla spikkaw il-proposti li qed iressa il quddiem il-Partit Laburista u l-attakki bla rażan min-naħa tal-Oppożizzjoni. F'dibattitu tas-siegħa, il-Koalizzjoni tal-Konfużjoni għamlet sensiela ta' sqarrijiet negattivi. Iżda meta mistoqsija dwar il-proposti li qed iressqu u jekk humiex kostid, kemm Marlene Farrugia u anki Clyde Puli ma kinux jafu kif se jwieġbu. Il-negativita minnaħa ta' deputati ta' Simon Busuttil waslet biex minflok jiġu kundannati sqarrijiet xokkanti dawn kważi inataw il-barka. Fil-waqt li Clyde Puli li b'ton aggressiv għall-aħħar saħan sitra qal li l-Partit Laburista beża jgħaddi iktar libertajiet ċivili lill-komunità gej. Dan meta hu kien mal-grupp parlamentari nazzjonalista li jastjena dwar l-unjoni ċivili.